nilqgħu magħna fl-istudio illejla lit-tabib Frank Portelli. Insellimlek Frank. Grazzi tal-naqat magħna. Ħanibdew din l-intervista billi nagħtu ħarsa lejn profil qasir. Min hu it-tabib Frank Portelli? Frank Portelli għandu 73 sena, mill-Ħamrun u jgħix San Ġiljan. Miżżewweġ u għandu 3 tfal. Iħobb jilgħab iċ-ċess, jistad, jagħmel ir-Rubik's Cube, isuq ir-rota u jistudja l-istorja ta' Malta. Fejn tidħol mużika, iħobb il-kanzunetta Bridge Over Troubled Waters. Il-platt favorit tiegħu il-klamari. Destinazzjoni favorita għas-safar Provence fi Franza. San Pawl il-Bahar, San Ġiljan imma Presentament San Pawl il-Bahar. Il-feature għala qed insaqsu lill-kandidati kollha xi fisser għalik il-Partit Nazzjonalista u inti użajt il-frażi religio e patria. Xi tfisser din għalik u x'relevanza għandha llum il-ġurnata? Jiena naħseb illi meta tkun fil-politika għandi jkollok sens ta' direzzjoni, għandi jkollok il-prinċipji. U aħna kellna religio et patria u pajjiżek l-ewwel. Jiġifieri inti ma tistax toġob l-Alla u x-Xitan. Trid tażel. U jiena dak li kien attrattani l-ewwel għall-Partit Nazzjonalista li kien partit illi kellu l-prinċipji. U f'dawn l-aħħar 10 snin qisna bdejna rridu noġbu dak, irridu noġbu l-ieħor u l-prinċipji tagħna dew jiġu mtefsa. Jiena ma nistix ngħid li nisrani, ma nistix ngħid. Għaliex il-prinċipji hemmhekk qegħdin top il-lajrek. Jekk tara fil-Bibja, ma xi qed nikkwota l-Bibja, anke hemm messaġġ politiku. Kristu x'għamel? Qabad l-Apostli u bagħathom jagħmlu l-home visits. Insejnihom aħna il-home visits. Meta tilef naġa, x'għamel? Ir-rajid tajjeb qal imur ifittex in-naġa mitlufa. Għanna tlifna nofs il-merħla. Mux naġa tlifna u rridu mmorru insibuhom biex inġibuhom lura. Jiġifieri kien hemm is-Samaritan it-tajjeb illi meta ra l-batut mar jgħinu. Iva, ma kienx tal-istess reliġjon, mar jgħinu. Jiġifieri aħna dawn il-prinċipji tagħna issa f'daqqa waħda jekk kien hemm liġi ta' żwieġ ridna nbidluha, biddilniha. Imma mhux tajna biss id-drittijiet ċivili lil minu gay, lesbian, etc. Imma naqqasna mid-drittijiet ta' 92% tal-popolazzjoni. Jiġifieri aħna rridu ngħidu. Jiena ngħid li aħna lil min qiegħed f'minoranza rridu neħdu ħsiebu. Però ma nistgħux lill-maġġoranza noħdula d-drittijiet tagħha. Dak huwa twemmin tiegħi. Diġà bdejt issemmi fil-fatt diversi temi jkollna ċans nidħlu fihom matul din l-intervista. Kif kolli nistaqsik, x'inhi l-viżjoni tiegħek għall-partit? Naf li mistoqsija vaga ħafna tista' tidħol fuq diversi setturi, fuq diversi ambiti li jaqgħu taħt partit politiku, imma l-viżjoni tiegħek it-triq quddiem għall-Partit Nazzjonalista nafu fejn qegħdin, imma lil fejn ser imorru, fejn jixtieq jieħu li dan il-partit Dr. Frank Portelli? Jiena misa noqgħod niġi hawn ngħidilkom smajt sejħa, ġejt biex inservi u milta, jiena ħanajdilkom. Jekk nibqgħu sejrin hekk. Aħna deħlin ġo ħajt, mhux l-oħrajn, kemm għadnilhom sa titlu ġo ħajt. Deħlin aħna ġo ħajt. Rridu noqogħdu attenti. Għaliex kienu qed jiġu l-messaġġi mingħand in-nies. Mela bdejna fit-2009. Fit-2008 jien mort ngħin il-Gonzi, intqajna ma' xi 5,000 ruħ u konvinċejnihom jagħtuna l-aħħar ċans. U dawna l-aħħar ċans. U rbaħna biżgiċċ xi 1,500, nofs kwota. F'sena daw indunaw li aħna ma smajnihomx. Ma smajniex l-uġijat tagħhom, l-ilmenti tagħhom. Meta ġiet l-elezzjoni tal-MPs, jiena din ngħid u rewna r-red card. 30,000 vot tlifna. F'sena tlifna 30,000 vot. 30,000 vot. Għal min ma jafx għandi xokkjak waħda issa. Għaddu kemm sar survey dal-jumej, għasridu jemnu. Kieku ssir elezzjoni l-lum nitilfu b'50,000.
Jiġifieri aħna mit-3 ta' Ġunju sal-lum f'xarej, għax il-pitada jkunu għaddew xarej, tlifna 15,000 vot ieħor. Noqogħdu attenti x'qed nagħmlu. Qed nibagħtu messaġġ ħżiena, jiena ma niddejjax. Min jafni jaf li jiena jekk qed naralek l-ingravata ma taqbilx, ngħidlek l-ingravata ma taqbilx, għax ma nbiddilix. Jiena m'għandix aġendi oħrajn. Jien nitkellem straight. Ħantik eżempju. Il-bieraħ ħarġet stqarrija kontra imħallef. Qed ngħid għall-imħallef Mizzi. Is-sejni li nafu minn konna l-università. Imħallef serju. Imħallef serju. Issa nagħtu każ jiena kont il-kap. U ma nixtieqx illi dan l-imħallef jibqa' f'di il-pożizzjoni. Jiena għandi dritt bil-liġi nitlob li jiġi rekkużat. Ngħidlu isma' dina sitwazzjoni fejn ċirkostanzi aħjar jisma' ħaxa. Għandi dritt imur il-qorti u nagħmel dit-talba. U probabbilment il-qorti tgħid li iva. Imma din mmur jiena u ngħid kif ħriġna aħna li stqarrija illi l-imħallef Mizzi għax miżżewweġ il-Marlin Nika Ċattolo. Who is a real gentlewoman? Di aħna darba wkoll, di persuna ġentloma. Issa tmur tinfluwenza r-raġel tagħha biex jaqtaħħa kontrina u se jaqtaħħa kontrina ħabba l-mara tiegħu. I'm sorry, mhix vera. Kieku dak kellu xi rekord antipatku, jien l-ewwel wieħed konna ngħidilkom isma' m'għandix fiduċja. Imma mhux hekku, allura aħna ġejna qed nattakkaw persuna, qed nattakkaw imħallef, qed nattakkaw l-istituzzjoni tal-ġustizzja. Mingħajr bażi se nitkellem ċerta awtorità fuq di, jien darba ktibt ittra. Faħabba fija kelli jirriżenja il-Chief Justice, GC Cremona. Għax dak kien annunzja ruħu, pronunzja ruħu fuq il-każ tal-Blue Sisters fil-1980 u jiena ktibt 29 letters kienu. Għattissa li dal-prim imħallef esprima ruħu, max kelli raġun. Kelli raġun, kien tiġa esprima ruħu fuq il-każ tal-Blue Sisters. Kien ta' parir il-dak iż-żmien l-Attorney General biex u jħares lejn il-kawża min-naħa tużu frott. Għattissa, esprima ruħu, issa ma tistax tiġġudika l-kawża, spiċċa biex jirriżenja. Għax kelli raġun. Immaġna tikteb ittra 29 letters u jirriżenja Chief Justice. Imma jekk mhix ġustifikata, dan għamel xi ħaġa li mħallef Mizzi? Le, mela aħna di. In-nies iħarsu lejna u aħna qed nittvittimizzaw bniedem li onest, li hu sinċir, li huwa parti mill-istituzzjoni tal-pajjiż. Dawk huma żbalji kbar. Frank Portelli blajnu Natalla mhux se jagħmel dawn l-iżbalji. Qed tifhem, ġifieri aħna rridu noqogħdu attenti. Ma nibqgħux nassoċjaw ruħna ma' min għandu pinna li tweġġa lin-nies. Jien ma rridx ikolli x'naqsam ma' dan-nies. Jiena ma rridx inweġġa n-nies. Jiena rrid nagħmel ħabib man-nies. Partit li mhux maqut, partit li jkun assoċjat ma' kitba ħarxa li tidħol fil-personali. Daqs kemm ikkritikajt jien il-Kiċ Kembri, ma bżajtx. Għandu l-flus, għandu l-poter, ma bżajtx nikkritika. Imma kif semmew li hu forsi marit u kważi qed nixtiequ d-deni, jien kont l-ewwel wieħed illi ngħid this is not on. Jekk qed nifhmek sew inti kritiku għal mod il-kif isiru l-affarijiet aktar milli. Mhux il-kif biss, jien għandi red lines. Ma nattakkax il-familja, pereżempju, żgur. Qed nattakka l-mara ta' dak u t-tifel ta' ieħor. Jiena wkoll għandi tfal. Min għandu tfal irid joqgħod attent. Ma jmux jaqgħu fl-aru każa. Għax it-tfal qed jikbru, qed jesperimentaw, inti taf x'jagħmellek. Ara jien x'interessani, l-ewwel nett, il-marti se jiġi fuq kulħadd. Issa jekk dan, nagħtik jiena nimrat u ma nistax nagħmel id-deċiżjonijiet. Inti tista' tgħid Frank Portelli marit u ma jistax jagħmel id-deċiżjonijiet. Fair enough. Imma ma tistax inti mela jmut Mintoff pereżempju u naraw alleluja, alleluja, alleluja. Oh ej. Hemm xi ħaġa ħażina fin-natural ta' dak l-individu. U jien immur il-Parlament u nikkwota. Mbagħad in-nies jaħsbu li l-aġenda qed tagħmel ilna dil-persuna.
Aħna, jekk ikun hemm jien, mhux se jkolli x'naqsam xejn ma' dat tip ta' diskors, ideat, li huma ntiżi biss, mhux qed tagħtina xi policy, qed tgħidlek il-policy ħażina. Irranġa. Le, biex niġġieldu man-nies, biex inweġġaw in-nies, il-mart jista' jiġi fuq kulħadd. L-ewwel kont se ngħid fuq tal-imħallef, allura jiena nazzjonalist. Allura jekk jiġi xi ħadd tal-Labor jimmantiex pazjent tiegħi jkun laburist, jimmantiex l-aqwa li jeżisti għax hu laburist, da qed ngħidu. Jekk l-imħallef għax aħna nazzjonalisti u mhux sajtina l-aħjar. U jiena allura jien jekk mort jiena darba kont fl-ITU u kont taħt Joseph Zarpadami, kulħadd jaf il-punt. Imma l-aqwa treatment tani, jekk kien hemm treatment l-aqwa, kien se jkun ċert illi Frank Portelli se jieħdu. Uħriġ ħajt minn hemm. Jiġifieri, alla ħares aħna nibdew niddubitaw f'xi ħadd ieħor sempliċiment għax hu tal-partit ieħor. Jiddispjaċini ma naqbel xejn. Id-direzzjoni li jieħu Frank Portelli l-ewwel waħda tkun għax jiena nemmen illi partitu mhux maqut ma jista' qatt jirbaħ. Jekk nibqgħu sejrin b'dir-rata, tiġi elezzjoni oħra nitilfu 50,000-60,000 min jaf. Hemmhekk vera dritt ta' ġoħaj. Aħna tlifna fit-2009, jiġifieri tlifna tal-MEPs, 2013, 35,107, u issa 2017, 35,269 mill-għanija. Daw tista' ssibhom ma ngħid. Bej wieħed uħu l-istess. Vera rbaħna ftit nislura, imma raġaw ħadulna oħrajn. Qed niġġieldu ma' kulħadd issa qed jiġġieldu miegħi, laqas opinjoni ma jista' jkolli. Esprimejt opinjoni jiena, opinjoni ibbażata fuq fatti. Mela l-United Nations toħroġ rapport u qalet bej 70 u 80%. United Nations, mhux Frank Portelli, ta' dawn l-immigranti li qed jiġu fil-Mediterran, Malta, l-Italja u l-Greċja. Għamlu studju kbir. Qalu 80% ta' daw mhumiex refuġjati, mhumiex qed jitilqu minn pajjiżhom il għaliex ħajoqtluhom, jitfgħuhom il-ħabs, isawtuhom le. Qed jitilqu minn pajjiżhom biex isibu ġob aħjar. Aħna m'għandna l-ebda responsabilità għal aħna għandna responsabilità għal dawk illi ħaqhom ikollhom refugee status. Jiġifieri ma tistax tibgħathom lura f'pajjiżhom dawk għax 20%. Għaliex sawtuhom, għaliex jitfgħuhom il-ħabs, għaliex joqtluhom. Dawk aħna rridu naħdu ħsiebhom, mhux bil-fors. U għax għaddej jiena mal-ewwel toħroġ stqarrija. Toħroġ stqarrija mingħand a caretaker management. Mingħajr ma jgħiduli jiena kont parti mit-tim li ktibna l-istatuta dal-partit. L-istatuta dal-partit huwa il-rule of law. Kif suppost timxi. Allora jien, jekk intamil xi ħaġa li jien mhux bitnix, jien ngħidlek tittider quddiem l-amministrattiv. Ejja ddefendi ruħek. Spjegalna. Mhux jien nibata fil-gazzetti. Jiġifieri, inti qed tgħid il-power of incumbency fuq il-gvern. U ma tagħmilha qed. Tibda trott tislaleb. Aħna rridu nġibu l-kredibilità. Inti tixtri karozza second hand minn għandi. Jekk ma tixtrix karozza second hand minn għandi, trust factor. Meta jgħodu jgħidu għax Joseph Muscat. 5 snin qed jaddeb 10%. Hemm xi ħaġa ħażina. Jiena jekk insir kap tal-partit, jien sentejn għamel. Sentejn oħra, meta jkun hawn l-MEP elections, jien sa ngħidilkom jiġġudikaw nibda r-riżultati. Ma rnexxilix inġib għal-menu nofs in-nies, mela jiena mhux se nwasalkom. U nirriżenja. Però jekk intkom tibdew taraw ir-riżultat, tgħidu da se jwassalna r-rebħa. Mhux għal dejjem jien mhix ikkakmat ma' dal-poter. Jien qiegħed għax rajt il-partit qed jisfaxxa. Kif tista' 30,000? Kif jista' jkun? Kif jista' jkun? Imbagħad naturalment inti tittoffri xi ħaġa ġdida. U xi ħaġa ġdida mhux muscles imma brain, ideat. Mela aħna fejn qegħdin bħalissa. Taf xi fejn qegħdin? Nimpurtaw il-karozzi second hand li pajjiżi oħrajn qed iwarbu, qed jirkantawhom bl-irħis.
mill-Ġapan, mill-Ingilterra. Karozzi second hand, diesel u petrol. U x'qed jagħmlu dal-karozzi? No, inniġsu l-ambjent. Għaw traffic jams kullum kien. U bat aħna għandna the highest rate of cancer f'Malta u the highest rate l-iktar rata għolja ta' pulmonary disease, asthma, bronchitis, etc. Mi fejn ġejja di? Mid-deġġis tal-ambjent. U jiena x'qed nipproponi. Waħda mill-ewwel affarijiet li nagħmel jiena illi noħroġ skema tajba ta' scrappage. U fl-ewwel 5 snin innaħħu l-karozzi kollha, nofs il-karozzi kollha, għax il-programmi li 10 snin, l-Ingilterra se jagħmluha in 20. Aħna qegħdin f'pożizzjoni illi nagħmluha f'5 snin. U f'Malta jiġu importati biss karozzi li huma electric. Illum hemm il-batteriji ġodda li qed jagħmlu Tesla u di mhix xi ħaġa illi vinta Frank Portelli biex niftehmu. Jekk tmur is-Samoa, hemm waħda mill-ewwel islands tagħhom, gżejjer, kollox electric. Naħħew anka il-power station. Aħna niftaħru li sani Malta. Karozza tiegħek jekk is-saqaf tagħha u l-body tagħha ikollu solar panels ġovija, mhux twaħħalhom wara, jagħmluhom qabel, il-karozza tiċċarġa ruħha waħedha. Mela aħna nagħmda d-xemx kollha, u x'nagħmlu aħna ma nużawx ix-xemx u minflok nużaw id-diesel li id-diesel qiegħed jagħmel hemm sustanzi ġo fih jgħidulhom NOx, NOx, nitrous oxide. Tinsi xina tabib mhux avukat, jiġifieri li dejjem ngħidha jiena, inti tabbina x-xjenza mal-politika u tara x'joħroġ. Jiġifieri l-ewwel waħda. It-tieni waħda, probabbilment nagħmelhom bil-maqlub, illi immedjatament, mhux ngħidlek 4 snin oħra jew over 5 years, għax aħna qegħdin sew. Għandik il-mediċini li għandek bżonn over the next 4 years, over the next... Tilħat mutint, sekemm noħroġ il-programmi tagħna. Jiena immedjatament kieku jiena nsir Prim Ministru, l-ewwel ħaġa li ngħid jien ħajkun hawn a living wage, mhux minimum wage, jiena irrid illi kulħadd tal-pajjiż, kulħadd ikollu paga income illi jista' jgħix bih. Bħalissa naħseb trid xi 1,000 euros jiena, qiegħda 292 every week. Allura tiġi ftit inqas minn 1,000. Imma kulħadd għandu jkollu a minimum take home, għax sa 13,000 bħalissa ma tħallax taxxa. Għana kif jista' jkun? Jiena tqajt ma' pensjonant il-ġimgħa l-oħra għandu 650. U jidu di jgħixu l-mara. Tajje? U persuna illi l-Ministru għamilha persuna ta' fiduċja, ħadet ċarejov biex tgħinu fil-kampanja elettorali. Ma resqitx lejn il-post tax-xogħol. U di qiegħda titħallas 104,000 euros. 104,000 euros fis-sena. Hekk jogħġbok. Tagħmel xarej. Tieħu 18,000 euro u laqqas daħlet fl-office. Bejnietna ma ndunawx li ma marritx imma insomma. Laqatni punt fejn inti semmejt it-target li għandek tal-ewwel sentejn. Interessanti ħafna għaliex dan ifisser illi se tkun qiegħed timmira lejn riżultati b'mod imminenti anke fl-elezzjonijiet tal-MPs illi sejrin isiru minn hawn sentejn oħra fl-2019. Immediate effect. Pjuttost programm ambizzjuż, jiġifieri għandek programm ċar f'moħħok fil-mod kif qed isiru għandhom isiru l-affarijiet. Semmejthomlok fil-bidu. L-ewwel mamur jiena, dikinhar wara programm li għamilt ma' Jerome fuq Radio 101 kien interessanti. U mbagħad fil-għaxija bdew iċemplu nies li kienu switchers. U wieħed minnhom qalli jekk titlint, qalli niġi nkellmek. Għatli jek nitla jien, biex jiġi kellimni jent, għatlu niġi jien nkellmek, jiena m'għandi l-ebda problema. Limmur niskuża ruħi ma dawk in-nies individwalment. Dawk in-nies illi weġġajna. Jiena mhux se noqgħod ngħid, kellna nies illi kienu jmexxu dal-istazzjon. Allu għandek 15 minutes biex titlaq il-barra. Il-ħed ta' dal-istazzjon. Jiena parti minn dal-partita, illi minn dal-partit 39 years. Naħseb naf kif jaħdem dal-partit. U l-kapaċità li għamilna aħna f'dawn l-aħħar 9 snin li nweġġaw in-nies speċjalizzajna fiha. Meta ngħidlek il-kap ta' dal-istazzjon, il-bniedem li ssettjaħ dal-istazzjon. Tajjeb, konna niftakar bdejna bil-Formula 1
karozzi ta' tliela, etc. Imma konna għandna nibdew. Imma bida jibda il-viewership. Kellna kwestjoni miegħu. Għaliex? Għax is-sistema ħażina. Aħna għandna sistema. Natika sinti tesserat. U aħna rfisnilek il-kallu, għajnilek xi ħaġa u rġajni ċepilli wieħed, smajnilu għal qabatnilu perit. Illi ħaġa partit politiku kontrina. Sewa? U dil-għal għastmajlu 10 darbit iktar mill-li tiswa. Allora ċik jistawroċu il-permess fuqa. U smajlu xi mit-telf. Ilu xi 9 snin da jħallasa. Jħallas it-taxxa li rieħed. Kienet donazzjoni minn għand missieru. Mela, da maċċettax it-tessera. Jina meta xi ħadd nibatlu membru tal-kumitat biex iġiblek it-tessera d-dar. U inti tgħidli ma ridix. Jina rrid inkun naf, għaliex ma jridix xogħol. X'għamilnilu? Għax inti qed tikkomplejnja. Mela jiena hawnhekk taf x'nagħmlulu? Tajnik, ma sax tivvota. Ħanalbuk lezzjoni. Aħna nafu kollox. U int minn xejn. Hemm kanzunetta ta' Joe Demicoli. Joe Demicoli jiena dejjem ngħidlu inti jew miġnun jew ġenju. M'hemmx xejn tan-nofs. Għax vera jpinġihom l-affarijiet. Qiegħed unemployed by the way. Kemm jiftaħru li hawn il-jobs. Iva, għal daw il-barranin li qegħdin jiġu esploitati. Ma mhux għal xi ħadd bħalla, dak għandu valur kbir. Tibagħtu l-isptar pereżempju biex jibbustja lek il-moral għandek xi ħadd marid, tibagħtu hemmhekk. U din il-kanzunetta qiegħda kif tarani minn hemm fuq. Għax aħna qegħdin hawn wisfer. U dak qed hemmhekk laqas jaf il-prezz tad-diesel, tkun ministru jew membru ħaskun taf, għax qed iħallsu kollox. Il-telefon imħallas, is-sifer darbtej b'xejn. Id-diesel ħallsu lasaf. Il-karozza ħbat ma ġara xejn bid-dila. Xtaqt nistaqsik domanda wkoll fuq għax il-ħin issa jibda jtir fuq il-mezzi ta' xandir ta' dan il-partit, il-medja li nafu li hija waħda mill-istrutturi importanti ta' kull partit politiku. Sleeping giant. Tara bħala sleeping giant. Spjega għandna lix. All right. L-iktar parti b'saħħitha tal-medja hija social media. 82% mill-popolazzjoni bil-figuri nara. 82% mill-popolazzjoni ta' Malta qiegħda fuq il-Facebook. Tużaħ ħafna inti wkoll anke biex twassal il-messaġġi tiegħek. Inti jkun hemm gazzetta u hija xi ħaġa kontrija. Issa da ddikjara ruħu li se jivvota Labour kontrina u baqa imur jagħmel programm fuq il-PBS. Jiena hemmhekk kontatt, jekk bniedem jiddikjara ruħu li hu kandidat, il-mezzi ta' xandir iwaqfuh tal-gvern, tan-nazzjon, il-Public Broadcasting Services. Ara, rridu nagħmlu l-istess jekk inti tgħidilhom jiena sa nivvota għall-partitu minnu, inti m'għandekx tidher fuq il-PBS u tibqa' titħallas minn flus il-poplu, ejda huwa sbilanċ. U l-awtorità titkellem. Għad għamel xi artiklu fuqi. Jiena issew l-għada jidher fuq il-kien. Jiena għamiltlu xi 4 noti fuq il-Facebook. Dik nhar qallis off. Kulħadd huwa publisher illum. Mela dal-Facebook, aħna maħniex fuq il-Facebook, ma taraniex. Ftit weak presence. Inti meta il-gazzetti tagħna mhumiex online. Jien qalu li hemm artiklu tajjeb pereżempju jiena fin-Nazzjon. Ma sax tissib għan-Nazzjon. Mur nixxija magħluq il-ħanut. Għax fil-għaxija. Mela allura inti l-ewwel ħaġa tagħmel tintegra. Tintegra il-mezzi isna dinosaurs aħna, isna qegħdin fl-Stone Age tax-xandir bir-rispett kollu. Illum kulħadd għandu telefon, smartphone, mela inti tittibat il-messaġġi. Jekk illum ola l-gass 1:30 xi ħaġa jkollha. Issa sa tidher għadha fil-gazzetti probabbilment. Dik issa kienet fuq Facebook. Share għandna page, meta jkollok page inti dik tridu tkunu tafu kif taħdem is-sistema. Jekk inti għandek page fuqha mingħajr riklami, għax bir-riklami tibboostja l-messaġġ kemm trid. Jiena tfajt video u within 24 hours kien hemm 7,000. Meta tkellimt fuq il-burka jiena illi jiena tħadd ma jista' jgħatti wiċċu għal Malta, la soru u laqas Musulmana. Taf kemm raw? Idħol fiha wara. Mhux jien għamiltu by the way, kien għamlu ċertu Lawrence Grek. U daħadu bit-telefon, laqas kellu connection biex jirrekordja kien fuq xaraba. Over 100,000. Mela biex twassal il-messaġġ int
bil-messaġġ mill-Facebook inti tista' tittargetja l-audience tiegħek. Tajt jiena rrid bej 16 u 20, bej 16 u 25. Bej l-anzjani. Taf kemm hawn anzjani hawn Malta? Over the age of 60, hawn 100,000. 100,000. Over the age of 65, hawn 80,000. U hawn 2,000 over the age of 90, unbelievable. Huma monti kbar, ġiet tittilħaqhom b'xi mod lil dawn in-nies ukoll. Nies ta' 70 qegħdin fuq Facebook. Aħna nafu persuna illi għandha 70 sena u spiss tibattajt rajtu l-bira il-Frank fuq Facebook. Mara ta' 70. Ara ma taħsbux illi għax għandu 70 jew għandu 60 mhuwiex fuq il-Facebook. Illum di tal-Facebook kulħadd jieħu gost u ta' ġorru miegħek. Gazzetta titmur iġġiba, ġorru miegħek. Telefon qiegħed fil-but. Meta tirċivi messaġġ inti jew xer jitlalek. Jiġifieri nara illi jrid ikun hemm sistema fejn anke dal-programm għandu jixxandar ukoll fuq ir-radio. Ikun hemm amalgamazzjoni flimkien tal-platforms kollha, tal-medja kollha. Mhux inti għalik l-oħra għalih, l-oħra laqasjat online. Ħajkolli nagħmilek l-aħħar domanda x'fadlilna 4 minuti, ovvjament fidejk daw l-4 minuti tużhom kif trid, imma qed ikollok qed tiltaqa' man-nies inti tul dawn il-ġimgħat, dawn il-ġranet li se jwasslu għall-elezzjoni tal-ewwel waħda se tkun fit-2 ta' Settembru. X'qed jgħidulek in-nies? U inti x'inhu l-messaġġ li qed twaslilhom lura min-naħa tiegħek? In-nies li jafuni. Jiena black is black and white is white. Jiena m'għandix aġenda ħlief li nagħmel dal-partit rebbieħ. Dak kien partit rebbieħ. Kien id-dar naturali tan-nies. Ma aħna ġilidna ma' qas nista' nsemmilek. Ma nafx kif ivotaw in-nies. Mek ngħidlek jiena ġilidna ma' Paul Bonello, ġilidna ma' John Bencini, ġilidna ma' John Bandi, ġilidna ma' Roger De Giorgio, ġilidna nies hawnhekk Charles Piteri kien jaħdem hawn kien jaqra l-announcements. Ma kulħadd ġilidna, semmi li bni John Bozuttil kien jagħmel il-futbol. Tajli imma kollha kellhom raġun? Ngħidlek le. Imma kollha żgur li ma kellhomx tort. Allura aħna kellna t-tort. Ma nafux immorru man-nies. Jekk tittajli hawn l-istamperija u l-xismu. Aħna segretarju ġenerali kien hawn isfel. U l-assistent tiegħu mela kellek il-Luis Garja u kellek Johnny Camilleri. Inti tiftaħ il-bib u tmur għandu. Illum tidħol security, taddim il-lift, titla' t-telezzjonaj. Hemmhekk tinduna mal-ewwel li għandna maqtu għajn minn man-nies. Segretarju ġenerali għandu jkun jippassiġġa u isfel. Kif jidħol? Taraħ mal-ewwel. Robert. Jiġifieri, dawn huma l-affarijiet. Jiġifieri, inti l-ewwel titissaħħaħ il-partit. Tittamel paċi ma' dawn, anke mija jirdu jġildu. Ma warajja m'hemm ħadd ma' min tiġġieled. Nistgħu nitfu d-dawn u noħorġu. Ħantemmu b'dak il-messaġġ li wassaltilna. Grazzi ħafna Dr. Frank Portelli u nawguralek ukoll għal din l-elezzjoni. Dik kienet l-intervista li wassalnilkom illum il-mistiden tagħna kien Dr. Frank Portelli, kandidat għall-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista.